Il-proġett Fortress jinvestiga l-kunċett ta' breakwater fuq l-ilma li jintegra sistema ta' ħażna ta' enerġija offshore jew aħjar fuq il-baħar. L-inġinier Tonio Sant li jaħdem fid-Dipartiment tal-Inġinerija Mekkanika fl-Università ta' Malta qal l-użu ta' struttura waħda offshore sabiex taqdi bosta rwoli jipprovdi numru ta' vantaġġi, inkluż użu aħjar tal-ispazju marittimu. Allura l-idea tagħna hija li noħolqu diżin ta' breakwater li tista' tagħmlu l-barra mill-kosta tagħmel ħafna minn dawn, infatti tali mod li nistgħu nipproteġu sistemi ta' pannelli fotovoltaiċi floating installati fil-baħar. U apparti hekk, dan il-breakwater ġo fih innifsu jkollu biżżejjed spazju sabiex jintegra sistema li taħżen l-enerġija alternattiva forma ta' arja kompressata. Aħna nafu li meta inti taqbad l-arja ġo kontenitur u din l-arja tiġi kompressata, aħna li qegħdin nagħmlu huwa naħżnu l-enerġija. Il-proġett Hydrogeneration jiffoka fuq l-enerġija mir-riħ fuq l-ilma u l-idroġenu aħdar bħala fuel b'impatt zero, prodott fl-istess ambjent li joffri s-sors primarju tal-enerġija nnifsu, jiġifieri l-ilma. Il-professur u inġinier Robert Farrugia għalli t-terminoloġija idroġenu ekoloġiku tintuża meta l-gass jiġi prodott minn sorsi ta' enerġija nadifa u ħilsa mill-karbonju, bħar-riħ jew l-enerġija solari. Bħala end product l-idroġenu l-iskop tiegħu fl-investigazzjoni li għamilna kienet li naraw nistgħux pereżempju nagħmlu dak li seħ greening of the maritime sector, jiġifieri fejn fil-futur possibilment ikollok vapuri jew bastimenti li jużaw l-idroġenu bħala il-fuel tagħhom. Meta ngħid intejbu il-proċess inti li qed taħżen l-enerġija mela qed tistabilizza xi ħaġa li hija varjabbli u f'dal każ il-varjazzjoni qed tiġi fil-produzzjoni ta' enerġija mir-riħ. Dawn il-proġetti huma 2 mill-15 proġett li għalihom l-iskema ta' riċerka u innovazzjoni finanzjata mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma investit aktar minn €2 miljun.